Fost dawk li sabuha diffiċli biex jispjegaw l-attakk fuq il-ġudikatura ta' Jason Azzopardi kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco. Mistoqsi fuq il-fatt li Jason Azzopardi qed jinsisti li tinbidel maġistrat f'kawża għax hi ex-kandidat tal-Labor, De Marco prova jagħtina x'nifhmu li hemm żewġ Jason Azzopardi. Għalih iridu nifirdu lil Jason Azzopardi l-avukat minn Jason Azzopardi kelliem għall-Ġustizzja tal-Partit Nazzjonalista. Le, permetti le xejn. Jason Azzopardi kien qed jaħdem fil-funzjoni tiegħu ta' avukat u mhux ta' politiku. L-aġir ta' Jason Azzopardi li jrid jażel il-maġistrat li jisma' kawża ta' libell li fetaħ is-Sindku Nazzjonalista Samuel Azzopardi kontra l-Ministru għal-Għawdex Anton Refalo għajjem tħassib serju fost l-avukati. Anke għax fil-qorti ta' Għawdex qal li kien ikun kuntent maġistrat ex-kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Saħansitra wħud ikkummentaw pubblikament fil-waqt oħrajn kwotaw sentenzi tal-qorti li jġibu fix-xejn l-argument politiku ta' Jason Azzopardi. Iffaċċjat b'din ir-realtà De Marco għamel minn kollox biex iġibielu żewġ iżda kompla jitfa' il-ġebla fuq saqajh. Fl-aħħar mill-aħħar jkun qed isegħ, permetti daqsxejn, u jkun qed isegħ l-istruzzjonijiet tal-klijent tiegħu. Il-klijent tiegħu, f'dan il-każ Samuel Azzopardi, ħass illi kien hemm raġuni biex titlob ir-rikuża. F'dan il-każ il-klijent muħat li fis-Sindku tar-Rabat Għawdex Samuel Azzopardi li reġa' nħatar fil-kariga wara l-instabħati li saq xurban. Bekk jekk De Marco jrid li b'xi mod jiddefendi lil Jason Azzopardi għax kien qed jaġixxi ta' avukat, mhux l-istess jista' jgħid dwar Samuel Azzopardi li tiegħu huwa wkoll responsabbli bħala Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista. Fl-aħħar jiem kienu diversi l-persuni li ddeskrivew bħala perikolus l-aġir taż-żewġ Azzopardi li jista' jimmina l-ġudikatura. U l-kobba komplet titħabbel meta kawża biex każ ta' libell ma jinstemax quddiem il-maġistrat Joanne Vella Kuxkiri se tkun deċiża minn Lorraine Schembri Orland imħallef ex-kandidat tal-Partit Nazzjonalista.